Ir-rata tal-għoli tal-ħajja f'pajjiżna u l-pis tal-prezzijiet qed jibqgħu joffru sfida enormi biex il-familji jwasslu sal-aħħar tax-xahar. Bl-aktar statistika riċenti tal-NSO turi li l-għoli tal-ħajja f'Malta qed tibqa' ferm akbar mill-medja fiż-żona euro. Fi kliem sempliċi, il-pis tal-għoli tal-ħajja qed jinħass aktar fuq il-but tal-Maltin u l-Awċin. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ippubblika l-indiċi tal-prezzijiet għall-konsumatur għax-xahar ta' Lulju. Bir-rata tal-inflazzjoni f'Malta tinsab fil-livell ta' 2.5%. Dan ifisser li l-għoli tal-ħajja f'pajjiżna hija akbar mir-rata li qed jaffaċċjaw in-nies fil-Ġermanja, l-Irlanda, Franza u anke l-Italja. Fl-aħħar xhur in-nies esperjenzaw dawn iż-żidiet b'mod konsistenti xahar wara l-ieħor u fuq l-ixkafef tal-ħwienet diversi prodotti bażiċi żdiedu fil-prezz. Dan apparti il-prezz li wieħed iħallas għal diversi servizzi. Jidher li f'Lulju ta' din is-sena r-rata annwali tal-inflazzjoni kif imkejla mill-HICP baqgħet bħalma kienet fix-xahar ta' qabel, fir-rata ta' 2.5%. Intant ir-rata tal-inflazzjoni fiż-żona euro hija dik ta' 2.0% għax-xahar ta' Lulju 2025. Ir-rata medja annwali fuq it-12 xahar għal Lulju 2025 kienet 2.3%. L-ogħla kontribuzzjoni pożittiva għar-rata annwali tal-inflazzjoni kienet imkejla fl-indiċi tal-ikel u x-xorb mhux alkoholiku, mentri l-ogħla kontribuzzjoni negattiva kienet irrekordjata fl-indiċi tal-komunikazzjoni. Il-Partit Nazzjonalista ilu xhur li jippreżenta soluzzjonijiet anke fil-Parlament biex tiġi miġġielda il-pjaga tal-għoli tal-ħajja.